11 il-NGO fosthom 2 brabta diretta mal-Kottonera qed jappellaw lil kunsill Lokali ta' Bormla biex jitkellem fisimhom u joġġezzjona għal proposti ta' estensjoni tal-Università tal-Ġordaniżi. L-NGOs Azzjoni Tuna Art Nalura, Forum Komunità Bormliża, Din l-Art Ħelwa, Flimkien l-Ambjent Aħjar, Friends of the Earth Malta, Futur Ambjent Wieħed, International Tree Foundation Malta, Movement Graffiti, The Archaeological Society Malta, The Ramblers Association Malta u Żminijietna oġġezzjonaw għal fatt li se jintilfu għad kbir ta' spazji pubbliċi kif ukoll xeni relatati ma' binjiet storiċi u ta' wirt kulturali. Min barra l-Kunsill Lokali ta' Bormla li trantbatet ukoll id-deputati tat-tieni distrett kif ukoll il-Ministri Ian Borġ u Owen Bonnici. Punt ieħor li oġġezzjonaw dwaru l-NGOs u l-fatt li l-bini propost se jkun qed jirovina wkoll l-estetika taż-żona, bini li mhux se jkun qed isegwi il-politika dwar il-konservazzjoni urbana. It-tlet punti huma l-kontenut ta' petizzjoni iffirmata minn 2759 persuna. Fl-ittra kien innotati wkoll problemi oħrajn li se jispiċċaw ma' wiċċ il-Bormliżi fosthom dawk relatati mas sistema ta' drenaġġ fil-baċir numru 1, l-aċċess għal kosta u l-parkeġġ, kif ukoll il-problemi li se jkunu qed isibu ma' wiċċhom l-istudenti. Il-11 l-NGO appellaw għal kwalunkwe forma ta' appoġġ mill-Kunsill bris il-komunità tal-Kottonera. L-appell kien estiż ukoll għal rappreżentanti ta' awtoritajiet lokali oħrajn li wkoll għandhom jaraw li l-karba tal-poplu tal-Kottonera tkun miżmuha.